Logħba perikoluża minn Kastilja li ma tridx li l-Avukat Ġenerali li jagħti permess biex l-inkjesta maġisterjali tal-Maġistrat Aaron Buġejja dwar l-Igrand tingħata wkoll lill-kap tal-Oppożizzjoni jew inkella li tkun ippubblikata. L-Avukat Ġenerali saritlu talba uffiċjali mill-kap tal-Oppożizzjoni biex jagħtih kopja ta' din l-inkjesta maġisterjali kif mistenni wara li l-Prim Ministru għandu kopja intjera tagħha. Id-demokrazija u l-bilanċ politiku hekk jitolbu li kif il-Prim Ministru għandu kopja ta' din l-inkjesta maġisterjali hekk ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni kollu ukoll kopja tal-istess inkjesta. Fid-dawl ta' dan invista tal-appelli ripetuti mill-kap tal-Oppożizzjoni lill-Avukat Ġenerali biex jippubblika fl-intjer tagħha din l-inkjesta maġisterjali, l-Avukat Ġenerali qal li ma kien se jagħmel dan u sallum l-Avukat Ġenerali għadu ma pubblikax din l-inkjesta maġisterjali bl-iskuża tal-irwoli li okkupa dak tal-Avukat Prinċipali tal-Gvern u wkoll tal-Avukat Prinċipali f'termini ta' prosekuzzjoni. Kien għalhekk nhar il-ħamis li għadda il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija kien kostret li jmur il-qorti fejn ippreżenta rikors biex tinfetaħ kawża kostituzzjonali kontra l-Avukat Ġenerali. Il-kap tal-Oppożizzjoni qed jinsisti li l-inkjesta maġisterjali tal-Maġistrat Aaron Buġejja dwar il-kumpanija sigrita Igrand tkun ippubblikata sħiħa biex kulħadd ikollu aċċess għal kontenut tagħha. L-inkjesta maġisterjali dwar il-kumpanija Igrand għandha importanza kbira għal fatt li direttament jew indirettament involvi l-familja tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Darba Joseph Muscat ara l-konklużjoni tagħha u indirizza lill-medja f'Kastilja bil-membri parlamentari laburisti kollha ordnati jattendu bħala turija ta' saħħa aktar milli ta' solidarjetà miegħu spiċċa biex emozzjona ruħu. Minn dakinhar il-hawn l-insistenza mal-Avukat Ġenerali biex jippubblika fl-intjer tagħha din l-inkjesta maġisterjali komplet tikber. Iżda xi ħadd jew aktar xi ħadd f'Kastilja ma ħassux komdu b'ċertu partijiet li fiha. Fil-waqt li l-konklużjonijiet li jinħarġu mill-inkjesta maġisterjali huma magħrufa u ma jistgħu jinbidlu qatt, il-kontenut tal-kompletament fil-1500 paġna għadu misteru għajr għal Kastilja xi ministri u għal xi terzi persuni viċin il-Prim Ministru li jista' jkollhom interess f'din l-inkjesta maġisterjali. Fir-rikorsi mressaq minnu nhar il-ħamis il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija insista biex b'mod immedjat l-Avukat Ġenerali jeddi kopja sħiħa tar-rapport tal-inkjesta maġisterjali tal-Maġistrat Aaron Buġejja. Il-bażi legali li trasqet f'dan ir-rikors hija marbuta ma' ksur ta' drittijiet protetti fil-Konvenzjoni Ewropea għal protezzjoni ta' drittijiet u libertajiet fundamentali tal-bniedem u l-Kostituzzjoni ta' pajjiżna, partikolarment l-artikli tal-liġi marbuta mal-projbizzjoni ta' diskriminazzjoni u l-libertà tal-espressjoni. Sadattant li ġemat il-bieraħ mir-rapport tal-Maġistrat Aaron Buġejja li bl-ebda mod ma jeżonora lill-Ministru Konrad Mizzi u l-Chief of Staff Kastilja Keith Schembri mill-allegazzjonijiet serji li hemm kontra tagħhom u li dwarhom għad hemm 3 inkjesta maġisterjali quddiem il-Qrati Maltin, il-Prim Ministru Joseph Muscat baqa' joħroġ u jgħatti lill-Ministru tiegħu u lill-kap tal-uffiċċju tiegħu f'Kastilja. Din l-ġieba politika u naqqas tazzjoni tal-Prim Ministru Muscat tikkuntrasta bil-kbir mal-pożizzjoni li ħal-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li ħadd deċiżjonijiet dwar ir-responsabilità politika fil-Partit Nazzjonalista. Il-Prim Ministru Joseph Muscat min-naħa l-oħra tul dawn it-3 ġimgħat wara nħarġet l-inkjesta maġisterjali dwar il-kumpanija sigrita Igrand m'għamilx dak li kien mistenni li jagħmel b'dawk li ma ġewx eżonorati mill-inkjesta ta' Aaron Buġejja u li ammettew li għandhom dak li Joseph Muscat jinsab kuntent li issa kien stabbilit li m'għandux. Il-kumpanija Hernville u Tilgate huma kumpaniji sigreti ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri u l-resistenza tagħhom kienet ikkonfermata fl-inkjesta ta' Aaron Buġejja stess. Bl-imġiba tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat wera tul dawn l-aħħar 3 ġimgħat li qiegħed jaħrab milli wkoll jerfa' responsabilità politika u jieħu l-passi mistennija minnu fil-konfront tal-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff Keith Schembri li minkejja l-kumpaniji sigreti baqgħu igawdu l-pożizzjonijiet rispettivi tagħhom.